normalment huwa miftuħ biss għad-dinjitari li jżuru pajjiżna jew inkella għal xi okkażjoni presidenzjali. Illum u kull nhar ta' 7 Ġunju il-ġnien privat tal-President fil-Palazz ta' San Anton se jkun miftuħ għat-tfal mill-età ta' twelid sa 18-il sena u l-ġenituri tagħhom. U t-tfal, x'derilhom mill-ġnien sigriet tal-President? Biex nilagħab u nagħmel xi attivitajiet u niltaqa' ma' xi tfal li nista' nagħmel bil magħhom u li nara lill-President. Li kulħadd qed jieħu pjaċir. Hello, qalbi. Hello, sabiħa. God bless you, Għad pjaċir li tkellimt magħha. U xi trid tgħidilha? Għad pjaċir fil-ġnien tagħha? L-attivitajiet fil-ġnien segret qed jiġu organizzati minn fondazzjoni tal-President għal ġid tas-soċjetà. Aħna smajna ħafna mingħand in-nies u mingħand it-tfal in partikolari f'dawn l-aħħar xhur li hemm waqfin li t-tfal għandhom bżonn spazju barra biex jilagħbu. U l-eċċellenza tagħha ġentilment offrit l-ispazju privat ta' dan il-ġnien meravigliuż. Il-ġnien minnu nfeħ ħafna mal-lum sbieħ verament maħluq għat-tfal. U allura jiena ħosni ferħana ħafna. Waqt dawn l-attivitajiet illi jipromovu l-inklusività, it-tfal kellhom l-opportunità illi jesprimu il-kreattività tagħhom.